nixtieq li ġerawna n-nies l-ewwel net għax it-tim kollu wara Sempre Viva ħadem ħafna u ma kienx ġast ħidma li ssir għal-flus. Din hija ħidma li saret vera b'passjoni, saret mill-qalb. Xi ħaġa, xi ħaġa storika għax qed nikkreaw musical ġdid bil-Malti li m'hawnx ħafna fil-istorja ta' Malta musicals bil-Malti. U nista' nikbiċċi minn quddiem illi sar ħafna u ħafna ħsieb fuq il-kitba fuq l-iskript, ma kienitx xi ħaġa li ktibna f'ġimgħa. Din għamilna snin u xhur għaddejjin fuqha u kien hemm ħafna input ta' nies kreattivi fil-proċess kollu. Ġifieri nista' ngħid li għandna biċċa xogħol ta' klassi. Għax it-talent lokali li għandna, speċjalment it-talent f'dan il-musical, tantu brillanti. Li ta' min tkun xuta liha. Kienet ilha tberren f'moħħi li xtaqt nipproduċi musical oriġinali bil-Malti u domt ħafna biex nipprova insib storja li nikkonnektja magħha sa ċertu punt. Niftakarni kont qiegħda library u rajt ktieb u qed nara tipo li sem Trevor Zara u qed jiena għalfejn ħanqod nivvinta storja ġdida meta nista' nuża waħda mill-istejjer li kiteb Trevor u ntiha ħajja ġdida. Għalkemm Trevor ma kellux sej fuq x'ħan nikbu f'dan il-musical, vera grati li tagħna permess li nieħdu il-kitba tiegħu u naddattawha kif xtaqna aħna. U ħallina nagħmluha mingħajr ebda regolazzjonijiet jew regoli xejn. Ġifieri grati ħafna ta' kemm tagħna permess u daqshekk open. Tajjeb li ngħidu Sempre Viva huwa ktieb ta' ħafna stejjer osra. Ġifieri biex tagħmel musical b'ħafna stejjer osra kont naf li se tkun daqsxejn ta' challenge din l-affari. Imbagħad il-Bużillis jidħol fejn inti biex tipproduċi musical għandek bżonn ħafna fondi. Ma konniex inkunu hawnhekk jekk ma kienx bis-saħħa ta' l-Arts Council. Il-proċess ta' writers room normalment ma jsirx fi musicals, normalment isir fi programmi televiżivi jew inkella films. U kif jaħdem huwa jkun hemm grupp ta' kittieba u mbagħad ikun hemm gwida, ikun normalment lead jew ikun showrunner. Kenna l-lon gwida fil-kidba u kenna New Victorians gwida fil-mużika. Il-proċess huwa inkredibbli. Ma tistax tqabbel tikteb ma' kamra nies versus tikteb f'kamra waħdek. Ma tistax tqabbilha l-proċess. Il-tim li aħna għadna kellu jikteb propju il-lirika, il-dialogu u jaqqat l-istorja ta' Sempre Viva. Kemmi sabiħa il-kooperazzjoni bejn it-tim kollu. Aħna ovvjament ma tabdejni din il-proġett l-ewwel ħaġa li għednilhom kienet illi isma' dan il-proġett se jsir b'tali mod fejn ma tista' tieħu xejn personali. Allora kellna dan l-ispazju fejn kulħadd seta' jagħti l-idejat tiegħu imbarazz kemm ikunu imbarazz jew tajbin kemm huma tajbin mingħajr ma niġġudikaw il-xulxin. U naħseb li dik kienet l-iktar ħaġa faċli, l-iktar ħaġa sabiħa minn din l-esperjenza kollha. Kienet ħaġa ġdida lina kollha, ħadd ma kien jaf x'ħaj jistenna, anke meta ġejna wkoll għall-proċess biex nikbu l-mużika. Għax jiena forsi imdorrija nikteb mużika mod. Ħadd ieħor jikteb mużika mod ieħor, ovvjament ma xtaqniex li ovvjament ikun minġlied bejnietna, ma nista' ngħid wiċċ il quddiem li vera kulħadd kien cooperative. Vera kulħadd, everyone was playing to their own strengths. And I am so proud, kbrija ħafna bix-xogħol ta' kulħadd.